Nazzareno Dalli ta' 43 sena li jinsab akkużat bl-attentat taqtil ta' żewġ taħwa bniet qed jinsisti li jħobbhom daqs li kieku kienu wlidu ma jiftakar xejn mill-attak. Dan intqal fil-qorti mill-ispettur Wayne Camilleri li xehed fil-kumpilazzjoni tal-evidenza b'rabta mal-aggressjoni li seħħet fid-9 ta' Marzu li għadda fit-triq San Tumas fil-Marsa, meta l-allegat aggressur attakka serjament b'sikkina lil żewġ titfal ta' 12 u 15 il-sena. It-tifla ta' 15 il-sena kienet weġġet ħafif fil-waqt li t-tifla ta' 12 il-sena sofriet minn ferita f'qalba u tilfet madwar 40% tad-dem. Mal-pulizija Dalli lanqas kien kapaċi jwieġeb ir-raġuni wara żewġ ritratti li tefa' fuq Facebook ftit sigħat qabel l-attakk. Wieħed minnhom kien jinkludi l-kelma vendetta. Is-sikkina li ntużat fl-attakk instabet imgeżwra f'biċċa drab wara l-bib tar-residenza fil-Marsa bda li jgħid li ma jiftakarx laqatra. L-ispettur Camilleri spjega kif it-tobba qalulhom li t-tifla ta' 12 sena soffriet minn madwar 17 daqqa ta' sikkina li ma xafra nifdet diversi organi u waslet l-isptar mitlufa minn sensija. Min-naħa l-oħra t-tifla ta' 15 sena tkellmet mal-pulizija fejn qaltilhom li stempħet mir-raqda meta semet lil l-oħta tajjat u twerżaq għall-għajnuna. It-tifla diskriviet ix-xena bħal waħda tal-biża' l-aggressur jagħti bis-sikkina lill-oħta f'kamra mimlija dem. Minkejja li kienet imbeżża t-tifla provat waqfu iżda dan dara lija u qalet daqqa bis-sikkina f'idha. It-tifla irnexxiela taħrab minn taħt idejh u marret tistaħba fil-kamra tal-bejt. Kien dan l-istess li aktar tard mar fl-asta tal-Birgu bl-istess t-shirt u jeans li kien liebes waqt l-aggressjoni u staqsa lill-uffiċjali tal-pulizija jekk kienux qed ifittxuh. Mal-pulizija Dalli tkellem fit-tul dwar ir-relazzjoni li kellu ma' omm it-tfal fejn sejħilha l-eks tiegħu u li kienu ħobba ħafna tant li kien lest jagħmel kollox għaliha. U qal li qatt ma fehem għalfejn l-omm kienet telqitu. Matul ir-relazzjoni li damet madwar 3 snin, Dalli anke kien għamel perjodu fejn kien jgħix fir-residenza fil-Marsa bit-tfal dejjem qishom daqs li kieku wliedu. L-ispettur qal ukoll fil-qorti li Dalli kien magħruf mal-pulizija e kif dan kellu żewġ rapporti ta' vjolenza domestika li saru minn omm it-tfal. Li każ mistenni jkompli jinstema' minn Maġistrat Marsen Farrugia fil-ġimgħat illi ġejjin.